Il-ġurnalista tal-Partit Laburista Nicole Buttigieg ingħatat kariga fil-bord tal-petizzjonijiet. Dan kien żvelat mill-ġurnal The Sunday Times of Malta li rrapporta li l-Ministru Owen Bonnici ħatar il-ġurnalista ta' 21 sena l-Star Reporter tal-One fuq il-bord tal-petizzjonijiet, pożizzjoni li għandha l-jiet li taħfer il-multi imposti mit-Tribunal Lokali. Il-Gazzetta komplet tiżvela li kien il-Ministru tal-Ġustizzja stess li nnomina li tfajla, għalkemm sissa qatt m'għandha l-ebda kwalifiki biex tokkupa din il-kariga. Meta kelliema l-Ministru Bonnici ġie mistoqsi mill-istess ġurnal x'kwalitajiet kellha Buttigieg sabiex tokkupa din il-kariga biex fost oħrajn titħallas mit-taxxi tal-poplu, huwa falla milli wieġeb. Il-Ministru Bonnici sostna li għalkemm ma kellux idea ta' kemm jitħallsu l-membri tal-bord huwa insista li l-ġurnalista tal-One ser titħallas daqs il-membri l-oħra. Dan ifisser li Buttigieg ser iddaħħal madwar 10,000 euro fis-sena mit-taxxi tal-poplu. Uffiċjal mill-Aġenzija l-Lesa li hija responsabbli mill-Gwardjani Lokali tkellem mal-istess ġurnal u sostna li din il-ħatra hija skandaluża. Huwa sostna li din il-ħatra m'għandha l-ebda preċedent għax bla ebda sinjal ta' dubju hija waħda mill-aktar partiġjana.